Mulla jgħallimna nitolbu bħalma Ġwanni għallem id-disċipli tiegħu. Disċipli kienu konxi illi f'dan il-qasam importanti kienu qegħdin nifallu. Ma ħassewhom mhumiex adekwati x'in jiġu biex jitolbu aktar u aktar meta lil sidhom stess kienu jarawh regolarment li twarrab fix-xari jew x'imkien għalih waħdu u hemmhekk jitlob lill-missier. U naħseb jiena dan l-eżempju li Tom Ġesu anqalhom biex huma wkoll igawdu dan il-privileġġ kbir tat-talb. X'inhu t-talb? It-talb bażikament huwa komunikazzjoni personali tagħna mal-Alla. Meta aħna qegħdin nikkomunikaw miegħu, meta aħna qegħdin nitkellmu miegħu. Bl-aktar mod sempliċi, it-talb il-ħlejqa qiegħda titratta mal-ħalliq tagħha. L-sir qiegħed jersaq lejn l-imgħallem tiegħu. Il-dixxiplu qiegħed imur għand l-imgħallem tiegħu. Qegħdin nirrelataw flimkien Alla tagħna dan il-privileġġ u meta nitolbu ovvjament it-talb jieħu diversi forom. Fit-talb tagħna nistgħu nippreżentaw il-petizzjonijiet tagħna lill-missier. Għandi bżonn din il-ħaġa. U anke affarijiet li għandna bżonnhom għal kuljum, Ġesu infatti jgħidilna li għandna nitolbu anke għal ħobża tagħna ta' kuljum, xi ħaġa materjali, xi ħaġa biex aħna nsostnu lil nfusna fiżikament, tkun xi tkun jew bżonn spiritwali narfu lill-Alla dak li għandna bżonn. Mhux biss għalina nfusna, meta ninterċiedu għal ħadd ieħor. Aħna qegħdin inwessaw l-orizzonti tagħna u qegħdin ngħidu mulej. Il-barkit tiegħek jgħoddu mhux biss għalija imma wkoll għal nies oħra. Raba tiegħi, ħbib tiegħi, pajjiżi, tajjeb. Però ma tistax tersaq lejn Alla, ma tistax inti tinqata' waħdek biex tidħol f'din il-komunjoni mal-Alla mingħajr ma ssib lek innifsek konxju ta' kemm inti inadekwat, ta' kemm inti fallejt, ta' kemm inti inqast milli tonora lill-Alla kif jeħtieġ. U allura fit-talb tagħna neċessarjament irid ikun hemm l-istqarrija tat-tnub. U dinha aħna nagħmluha bil-konfidenza u bl-umiltà għax il-wiegħda hija li jekk aħna nistqarru dnubietna Alla huwa fid-deal. Dik għal-wiegħda tiegħu li jaħfrinna b'ġustizzja, jaħfrinna għax it-tpattija l-ħtijiet tagħna diġà seħħet fuq is-salib. Wara l-istqarrija tad-dnub bija aħna nwarbu kull tfixkil tajjeb biex nikkomunikaw mal-Alla b'mod effettiv. Ovvjament meta nisqu li Alla l-adorazzjoni tagħna. Aħna naduraw l-Alla. Alla huwa l-alfa u l-omega, l-bidu u t-tmiem, il-ħalliq ta' kollox. Kull ma jeżisti viżibbli jew inviżibbli, jien innifsi l-umanità aħna magħmuli minn Alla, Alla huwa l-awtur ta' kollox u allura għandu jirċievi mingħand il-ħleq tiegħu bħalma jirċievi mingħand ix-xemx, il-qamar, il-muntanji, il-kwiekeb, il-baħar u kull ma hu dawna ifaħru lill-Alla bil-mod tagħhom. Imma aħna li maħluqin fi xbija Alla u Alla tagħna ruħ raġonevoli, Alla jixtieq li aħna konxjament narfu l-kobor, il-majestà tiegħu u infaħruh regolament, infaħruh bħala ħalliq, infaħruh bħala Alla ta' kull providenza, infaħruh bħala salvatur tagħna, infaħruh bħala dak il wedna jagħtina wirt miegħu fis-smewwiet tal-eternità. Ir-radd il-ħajr ukoll huwa qasam ta' talb meta aħna narfu illi irċivejna għotjiet mingħand Alla, għotjiet tajba, kif Alla jaf jagħti fil-ġenerożità tiegħu u allura aħna irroddulu ħajr. Narfu, nirrikonoxxu illi huwa dak illi għamilna sinjuri b'dan il-mod. Għaliex nitolbu? Għaliex nitolbu? Hemm diversi raġunijiet. Però ċertament ma nitolbux biex lill-Alla narfuh jew bħalli kieku ninfurmawh dwar xi ħaġa li ma jafix. Le, Alla jaf kollox, Alla huwa omnisċjenti. Ġesu nnifsu meta għallem fuq it-talb jgħidilna li ma nix għalfejn nkunu bħal pagani. Interessanti, il-pagani wkoll jitolbu bil-mod tagħhom. Ma Ġesu għalna intom, disċipli tiegħi, titolbux bħalhom
għax missierkom jaf x'jeħtieġilkom qabel ma titolbuh. Aħna nservu Alla kbir, Alla lilin mill-fehma tagħna. U forsi mistoqsija tiġi jekk Alla diġà jaf x'ħan nitolbu, għalfejn nitolbu. U forsi xogħod minna jitfixklu hawnhekk. Illi speċi jekk Alla diġà jaf għalfejn għandi nikkoppa biex noqgħod narfu, nesprimi ruħi dwar il-ħtiġijiet tiegħi. Bit-talb però aħna nkunu qegħdin nesprimu d-dipendenza tagħna fuq. Aħna trappu rmiet. M'aħna xejn. Dgħajfa, mill-aktar dgħajfa. U allura meta nitolbu qegħdin nesprimu b'mod sabiħ u b'mod effettiv kemm aħna niddependu fuq Alla Trinità. Kemm aħna mingħajru m'aħna xejn. U allura fit-talb tagħna qegħdin nitalmu nafdaw l-erf tiegħu, nafdaw l-imħabba tiegħu illi kultant jespressa b'modi sorprendenti, nafdaw it-tjieba tiegħu u l-qawwa tiegħu. Ġesu jgħid jekk intom ħżiena tafu tagħtu għotjiet tajba lil uliedkom. Kemm aktar missier ta' smewwiet jagħti l-Ispiritu Santu il dawk li jitolbuh. Għal Ġesu qed jippretendi hawnhekk li aħna nitolbu lil Alla biex jagħtina u nnotawx l-Ispiritu Santu. Għotja akbar minn hekk. Meta l-Ispiritu Santu jaħdem fina b'mod effettiv biex qaddisna, biex iqawwina, biex jagħmilna xhieda kredibbli tal-iben Alla. U allura rridu niftakru wkoll li darba aħna niddependu fuq Alla, qegħdin nittrattaw ma' Alla li huwa sovran. Sovran ġifieri li huwa s-sultan li jagħmel kif jogħġbu u ma' min jogħġbu. Huwa missier sovran. Missierna li inti fis-smewwiet nindirizzaw, hux vera. Huwa missier illi għandu kumpassjoni, huwa mimli ħlewwa u modrija u simpatija magħna, jaf mix aħna għaddejjin, jaf il-qagħda tagħna, però missierna ta' smewwiet. Hemmhekk f'dik l-espressjoni qegħdin nesprimu illi aħna nafdaw lilu biex jagħmel dak li jogħġbu fina u permezz tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet. Tindunaw ukoll meta nitolbu nkunu qegħdin ingawdu komunjoni ħajja u intima ma' Alla. Xi ħaġa inkredibbli. Illi Alla li huwa lilien mill-univers. Alla infinit. Jixtieq jagħmel amana li aħna trab u magħmulin minn trab. Jixtieq li jirrelata magħna. Fit-talb huwa mezz ta' grazzja biex aħna ngawdu din l-intimità ma' Alla. Il-ġimgħa l-oħra xi ħadd saqsini mill-Bibja fejn nista' nitgħallem kif għandi nitlob. U jien għatlu minha ma ħsibta il-Ktieb tas-Salmi. Il-Ktieb tas-Salmi l-itwal ktieb fil-Bibja kollha illi huwa kollu talb jew riflessjonijiet fuq Alla. U allura jekk aħna rridu skużawni illi navvanzaw fil-kwalità tat-talb tagħna, is-salmi rridu nkunu mitla tagħhom. Fis-salmi naraw diversi awturi, David, Salamun, Mosè, Ulied Kora, illi qegħdin imxenqin għal Alla. Iridu joqorbu li Alla. David wieħed minnhom jgħidu nħobbuhom ulejja. Int il-qawwa tiegħi. Il-mulewa l-blata tiegħi, il-fortizza tiegħi, il-ħellies tiegħi. Alla tiegħi, il-blata tiegħi li fih nistkenn, it-tarka tiegħi, il-qarn tas-salvazzjoni tiegħi, it-torri għoli tiegħi. Qegħdin naraw xi ħaġa li kull darba qed jgħid dak il-pronom ċkejken tiegħi. Tiegħi. Int Alla tiegħi. U fit-talb huwa l-isbaħ mod kif aħna nistgħu noqorbu li Alla biex aħna ngawdu lilu. Ingawdu lilu. L-istess ħaġa David ukoll Salm 63 dit-darba illa lejdu Alla int Alla tiegħi. Mis-sebħ infittxek jien, ruħi għaċċana għalik. Laħmi mxenna għalik fart nixfa u maħruqa fejn m'hemmx ilma. Dan huwa l-ispirtu tat-talb. Illi għandek ir-ruħ illi taf illi tmu fejn tmu, tgawdi kemm tgawdi, ma tistax issib dik l-irpos tagħha. Ma tistax issib il-milja tagħha jekk mhux falla
illi ħalaqna. Aħna nitolbu, hemm raġuni oħra, nitolbu, u din hija ta' bilħaq inkredibbli. Nitolbu għaliex Alla irranġa l-affarijiet magħna biex jinvolvina, isimgħu għadin, biex jinvolvina miegħu f'affarijiet ta' importanza eterna. Aħna li qegħdin ngħixu fi żmien għandna l-ogħa morġ kejken tagħna, Alla jridna li nitolbuh biex inkunu kollaboraturi miegħu, ħaddiema flimkien miegħu biex jirriżultaw affarijiet illi l-effett tagħhom se jdum għall-eternità. Eżempju wieħed intikom. Meta titlob għal xi ħadd għażiż tiegħek jew xi ħadd kollega tiegħek fuq post tax-xogħol biex il-mulej jaqarbu lejh u jsalvah u jemmen l-Evanġelu dwar Sidna Ġesu Kristu. Int qed tkun mezz f'idejn Alla biex dak il-bniedem ġie rikonċiljat ma' Alla permezz ta' Kristu. It-talb tagħna iħalli konsegwenzi eterni. Issa t-talb huwa effettiv. Illum il-psikologi jgħidulna li itlob kemm trid imma dak huwa eżerċizzju psikoloġiku għax inti taf li inti dajjef u jekk inti tħossok aħjar meta titlob itlob. Imma prattikament ma qed jiġri xejn. Dan huwa kollu sentimenti ta' nies li ma jemmnux f'Alla. Aħna li doqna u rajna kemm huwa ħelu l-mulej u għandna esperjenza vitali mal-Alla, nafu ta' bilħaq li t-talb huwa effettiv. Nżidu ngħidu li ħafna drabi kif il-mulej jonora t-talb tagħna mhuwiex bil-mod kif nippretendu aħna. Però Alla di ħaġa ċerta, Alla qatt ma jiddiżappunta il-dawk li jistennewh. Il-dawk li jistennewh Alla ta' bilħaq iweġġahom. It-talb effettivament jibdel il-mod kif jaġixxi Alla. Għal darb'oħra aħna li nemmnu li Alla għandu d-digriet tiegħu. Alla li iddeċida għandu pjan infallibbli. Alla li qatt mhu frustrat bħalma nkunu aħna. Jew diżappuntat bħalma sekwit nkunu aħna. Frattant, il-Bibja tgħarrafna illi t-talb jibdel il-fema tagħna. Meta l-Lut żgarrew waħda u sew u għamlu l-oġol tad-deb u imuh. U Alla l-Musa qallu inżel għaliex dal-poplu inti ħriġ mill-Eġittu diġà korrompa ruħu. Diġà ħżien. U il-Musa qallu warrab min-nofs ħalli ilti tixel għal dal-poplu neqirdu u minnek nibda ġens ġdid. Musa talab il-Alla. Għallu mbagħad x'isir dwar ismek. L-Eġizzjani jisimgħu illi inti ħriġthom fid-deżert biex teqridhom u x'ħajsir mill-glorja tiegħek imbagħad. U Alla sema' it-talba ta' Musa u ma qridhomx. Aqrawha fl-Esodu 32. Ta' bilħaq it-talb jibdel il-mod kif Alla jaġixxi ma' dak li jkun. Il-weda tiegħu fit-tieni Kroniki tajt li jekk il-poplu tiegħi li fuqu jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura minn triqathom il-ħażina jiena mbagħad nisma' mis-sema u naħfer ħtijithom u nfejjaq l-arthom. Ta' bilħaq hemm kundizzjonijiet kif ħanaraw aktar quddiem, però jekk it-talb tagħna isir kif għandu jkun, Alla hawnhekk qed iwiedna illi jiena nisma' mis-sema, naħfer ħtijithom u nfejjaq l-arthom. Jekk inti dispjaċut bid-dekadenza li qiegħda isseħħ f'pajjiżna spiritwalment qed imur lura bħal granġ. Hemm bżonn ninterċiedu għal dan il-ġens Maltin bħalna li magħhom ngħixu. It-talb jibdel il-mod kif Alla jaġixxi. Għandna l-każ ta' Pietru illi huwa arrestat fil-ħabs l-għada jaf se jiġrilu Erodi ħajħorġu biex joqtlu. Kien diġà qatel lil-ġagbu, il-sieħbu, u Pietru rassenjat għar-rieda ta' Alla, kien rieqed u però Luqa jgħidilna illi frattant it-talb lill-Alla kien qed isir kontinwament għalih mill-Knisja.
il-Knisja n-nies qegħdin jitolbu għalih, Alla sema dak it-talb bat l-anġlu tiegħu. Il-ktajjan waqgħu minn idejhu saqajh, il-bibien bdew jinfetħu weħedhom tal-ħabs u Pietru sab ruħu barra. Alla għandu l-mod tiegħu kemm b'mod drammatiku, ħafna drabi b'mod sottili. Alla għandu d-dnejh miftuħa għat-talb ta' niesu. It-talb li Alla jonora huwa talb li jsir permezz tal-medjatur. Ma nistgħux nersu, ma nistgħux nazzardaw naħsbu li aħna nistgħu mmorru quddiem Alla weħidna. Jien midneb ħati, le. Alla ħatar medjatur bejjien biex permezz tiegħu ikollna l-konfidenza li aħna nersqu lejh mingħajr biża' jew twerwir. U saħansitra nindirizzaw missierna li inti fismewiet. Dan il-medjatur huwa Sidna Ġesu Kristu. Hemm Alla wieħed. U medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Ġesu huwa dak li għadda lil mill-velu biex issa qed jirrappreżentana quddiem Alla, u allura bih għandna il-konfidenza li napproċċjaw il-Alla. Mela ħuti billi għandna il-fiduċja li nitlu fis-santwarju bid-demm ta' Ġesu, ma nistgħux nitlu weħidna, bidna fidna, ma jtikollna s-sakrifiċċju ta' tpattija d-nubiet tagħna, bit-triq ġdida u ħajja li hu fetaħ għalina minn ġol velu ġifier ġismu. U billi għandna qassis il-kbir fuq id-dar tal-Alla ħanersqu b'qalb sinċiera bil-milja kollha tal-fidi. Iva ħankunu fiduċjużi illi Alla se jismana il għaliex ħammorru permezz tal-medjatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Ġesu nnifsu infatti jgħidilna biex aħna nitolbu f'ismu. Nitolbu f'ismu. Xi tfisser eżattament titlob f'isem Ġesu. Aħna għandna drawwa illi ħafna minna l-nas illi wara kull talba fit-tmiem, kull talba ngħidu f'isem Ġesu Kristu Amen. Nissorprendikom jekk ngħidilkom illi fil-Bibja imkien ma nsibu talba illi tixbaħ li fl-aħħar tajt f'isem Ġesu Kristu Amen, mhix qed ngħid ma tgħidx hekk. Però faċilment din il-formola nistgħu nużaw b'mod superstizzjuż. Bħalli kieku t-talba tagħna li hija ħażina jew żmerċa jew miskont ir-rieda tal-Alla, għax fl-aħħar tajt f'isem Ġesu Kristu Amen, taħseb li Alla se jagħti każ dik it-talba illi mhijiex f'isem Kristu. Is-superstizzjoni fostna tista' tinsinwa ruħha faċilment. Ġesu meta qalilna itolbu f'ismi, pereżempju fi Ġwanni 16, vers 23. Jgħidilhom kull ma titolbu l-missier f'ismi jagħtihulkom. S'issa għadkom ma tlabtu xejn f'ismi, itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Titlob f'isem Kristu ifisser illi Ġesu tagħna ta' lilna l-fidili tiegħu, lilna d-dixxipli tiegħu, illi jett jew l-awtorità li nersqu l-tron divin bl-awtorità tiegħu. ċoħe bħalli kieku huwa Ġesu li qed jitlob għad il-ħaġa. Huwa Ġesu li qed jitlob għad il-ħaġa. U għalhekk meta nitolbu, jiena f'moħħi imma din il-ħaġa hija skont ir-rieda ta' Sidi. Jew le. Għalhekk ovvjament biex it-talb tagħna jkun effettiv hemm bżonn li nkunu mitla tal-Iskrittura li hija r-rieda tal-Alla għalina. F'isem Ġesu ifisser skont l-awtorità li hu għal-Alla. Ġwanni 14, Ġesu jerġa' isemmi t-talb u jgħid kull ma titolbu f'ismi dak nagħmel biex il-missier ikun glorifikat fl-iben. Jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi nagħmilha. Li hija wegħda stupenda, ma jfissirx li għandna blanket statement bħalli kieku wegħda li kwalunkwe ħaġa li nitolbuh Ġesu se jagħtihilna. Tajjeb? Jekk jiena irridu dejjem inkunu ċerti. Dak li qegħdin nitolbuh għal glorja u s-sebħ tiegħu. Titlob f'isem Kristu fl-aħħar mill-aħħar fisser li qed titlob skont il-karattru tiegħu. Min hu Ġesu Kristu? Huwa l-qaddis tal-Alla. X'inhu l-interess ta' Kristu li javvanza s-saltna ta' missieru? U allura meta nitolbu f'ismu ifisser li qed nitlob fi qbil
mal-karattru qaddis tiegħu. Ġwanni 15 vers 16 jgħidilna mhux intom ħtartuni ma jien ħtartkom jew għażiltkom u għamiltkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' biex kull ma titolbu l-missier f'ismi jagħtihulkom. Għalda xejn, qed jgħidilna għażiltkom u sejjaħtilkom biex tmorru tagħmlu l-frott. U ċo jsiru tixbħuni fil-mħabba, fil-modrija, fil-ħniena, fil-maħfra mal-proxmu tagħkom. U allura meta nagħmlu l-frott u mbagħad nitolbu l-missier, il-missier jagħtihulkom. Ġesu qed jgħidilna li biex it-talb tagħna ikun effettiv, jeħtieġ li aħna nkunu bħalu. Nfittxu l-ewwel qabel kollox is-saltna tiegħu. Nistgħu nitolbu lil Ġesu direttament? Forsi mistoqsija li tajjeb illi insaqsuha. Normalment fil-Bibja it-talb isir lill-Alla. Naġġel u nżid illi m'hemm ebda talb fil-Bibja illi huwa indirizzat lil Marija jew il-Qaddisin, talb pagan però ovvjament hemm il-kundanna tal-Alla fuq. It-talb aċċettabbli huwa indirizzat l-Alla Trinità, Alla ħaj u veru. Però nsibu każijiet għalkemm rari fejn it-talb huwa indirizzat lil Ġesu direttament. Stifnu fil-martirju tiegħu pereżempju jolli leħnu u jgħid mulej Ġesu ilqa l-ispirtu tiegħi. Talba qasira fejn Stifnu qiegħed jindirizza lil Ġesu u hemmhekk ukoll allura qed jara fid-divinità tiegħu. Il għaliex it-talb huwa dejjem indirizzat lil Alla veru. Anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna li meta ingħatat x-xewka f'ġismu 3 darbiet talab il-mulej biex ineħħielu. Però finalment il-mulej qallu l-grazza tiegħi hija biżżejjed għalik. Għax il-qawwa tiegħi tidher fin-nuqqas ta' saħtek. Pawlu talbu mod u Ġesu taħ mod ieħor, taħ il-sabar u l-kapaċità illi sapporti dik il-xewka, xi tip ta' marda probabbilment, sabiex Pawlu jibqa' umli u utli għall-apostolat illi hu kien qiegħed iwettaq. L-aħħar talba fl-Iskrittura, inċidentalment, hija talba lil Ġesu. Rivelazzjoni 22, Iva ejja mulej Ġesu. Għadabora talba qasira indirizzata lil Ġesu. Ix-xenqa tal-Knisja illi tixtieq illi Kristu li wedna li se jerġa' jiġi attwalment iva jagħmel tajjeb il-weda tiegħu. Nistgħu nitolbu lill-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa divin u gwali mal-missieru libel. It-tlet persuni huma Alla wieħed u ċertament l-Ispiritu Santu ħaqqu u natuh kull glorja u kull unur u kull qima l-istess bħalma nagħtu lill-missier u lill-libel. Però ma nebda eżempju fl-Iskrittura ta' talb indirizzat direttament lill-Ispiritu Santu. U hemm raġuni. Għax l-Ispiritu Santu huwa dak li anqal it-talb fina. Huwa dak li jissapportjana fit-talb. Però ma nara xejn ħażin. Jekk taqra awturi tajbin Kristjani jgħiduha faċilment din, illi f'każijiet fejn waxira isir talb direttament lill-Ispiritu Santu. Però il-pattern regolari, il-pattern illi ma nistgħux nimmissjawha u allura jridu nsegwu din il-pattern hija li t-talb nindirizzaw il-missier kif għallimna Sidna Ġesu Kristu, missierna inti f'ismewwiet itqaddes ismek. F'isem Ġesu, ġifi ħanersqu lejn Alla bl-awtorità u l-privileġġ li tagħna Sidna Ġesu Kristu, u t-talb tagħna jridu konxjament nofruh bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għax huwa l-Ispiritu Santu illi mingħajru ovvjament il-ministeru tagħna, il-ħajja tagħna ma tistax tkun aċċettabbli għal Alla. Huwa l-Ispiritu Santu li wellidna mill-ġdid, huwa l-Ispiritu Santu illi imexxina fil-verità tiegħu, fil-qdusija u
attwalment juħsieb bħala siġill li Alla poġġa fuq kull wieħed minn uliedu li wassalna fid-destinazzjoni eterna tagħna. L-Ispiritu Santu fatti għandu rwol kruċjali fit-talb tagħna, kif diġà għadt. L-Ispiritu Santu mingħajru ma naslux biex nitolbu. L-Apostolu Pawlu fir-Rumani 8, verset 20 jgħidilna li l-Ispiritu wkoll jgħinna fid-djufijiet tagħna. Għandna ħafna djufijiet, vera, min hu laxk fil-sienu, min forsi huwa mħabbat minn ċertu vizzji, djufijiet għandna kemm trid. Borża sħiħa ta' djufijiet. Però Pawlu hawnhekk jaraf jiddistingwi forsi l-akbar djufija tagħna. Id-djufija l-aktar ovvja tagħna. L-Ispiritu jgħinna fid-djufijiet tagħna għax aħna ma nafux nitolbu kif jeħtieġ. Pawlu mill-ħafna djufijiet li seta' jsemmi jillimita ruħu għal din id-djufija bażika tagħna. Illi aħna li nafu kemm suppost għandna nitolbu. U nitolbu bil-ħerqa, u nitolbu biex naduraw u nirringrazzjaw il-Alla, sikwit insibu li qegħdin notu, qegħdin nonqsu milli nitolbu. U allura hawnhekk jgħidilna ma nafux nitolbu kif imiss, imma l-Ispiritu Santu jitlob għalina bit-tnejjid li ma jistax jingħad. Fejn noqsu għandna l-Ispiritu Santu huwa l-interċessur fil-qalb tagħna. Bħalma għandna interċessur fuq l-emnijiet tal-Missier Ġesu Kristu. Illi hu jidħol għalina fuq l-art ukoll magħna preżenti fina. Xi ħaġa inkredibbli di. Għandna interċessur illi qiegħed jagħmel it-talb tagħna aċċettabbli quddiem Alla. Jagħmel lilna nfusna aċċettabbli quddiem Alla. Ma wkoll it-talb tagħna. Dak li jarbel il-qlub jaf x'inhi l-fehma tal-Ispirtu. Alla l-Missier jaf x'inhi l-fehma tal-Ispirtu għax jitlob, l-Ispirtu Santu jitlob għal qaddisin skont ir-rieda tal-Alla. Ħafna drabi aħna nitolbuh u ma tkun skont ir-rieda tal-Alla u allura t-talb tagħna jagħmel art. Però l-Ispirtu Santu li jitlob għalina jitlob skont ir-rieda tal-Alla. Bħalma Ġesu lill-Missier qallu, Missier jiena naf li inti dejjem tismani. Dejjem tismani. Ekko l-Ispiritu Santu jaf x'inhi l-fehma tal-Alla, jaf x'inhuma l-interessi tal-Alla, infallibilment, u jitlob għalina għal kull wieħed waħda minna sabiex nibqgħu mexjin fit-triq f'dik u nissaħħu f'dik l-intimità ma' Alla li Alla jixtieq minnha. Għalhekk l-Apostolu Pawlu jgħidilna li għandna billi nilbsu l-armatura sħiħa tal-Alla sabiex niġġieldu kontra l-ħażen, kontra l-forzi tad-dlam, jgħidilna illi finalment naqbdu, nitolbu dejjem fl-Ispirtu b'kull xorta ta' talb u tħannin li semmejnieh fil-bidu ratti l-ħajr, interċessjoni, adorazzjoni, tifħil lill-Alla, tajjeb, ringrazzjament, b'kull xorta ta' talb u tħannin u issru bil-perseveranza kollha u jtolbu bil-qalb għal qaddisin kollha. Nitolbu dejjem fl-Ispirtu, u ċoħ nitolbu dejjem bil-qawwa tiegħu konxji mill-preżenza tal-Ispirtu tal-Alla li qaddes it-talb tagħna. Li jresqu quddiem Alla bħala inċensi fuq aċċettabbli għal Alla minkejja id-djufijiet u l-inkonsistenzi kollha tagħna. Aħna nafu illi għandna relazzjoni ħajja ma' Alla. Relazzjoni illi mhijiex awtomatika. Il-Bibja tgħidilna li għandna inħadmu l-grazzja ta' Alla fina. Tajjeb, u allura it-talb tagħna mhuwa xejn awtomatiku. Huwa espressjoni ta' komunjoni tagħna ma' Alla. Allura meta nitolbu hemm bżonn li aħna nitolbu skont il-fehma, skont kif tallimna l-Iskrittura. Naħseb l-ewwel ħaġa li rridu nsemmu hija meta nitolbu bil-fidi. Jekk inti titlob u dubjuż jew bla ħeġġa jew mingħajr aptit imma minn ħalqek ħierex ċertu diskors. Imma taf fl-aħħar mill-aħħar li Alla mhux ħajtik għasek. U tippretendi allura li Alla jisma' t-talb tiegħek? Le. Meta nitolbu, rridu nitolbu b'dik il-fiduċja sempliċi bħal ta' tfal li tifel jaf li missieru mhux se jitradih
u lanqas mhux se jagħtih ħotjiet ħżiena. Jekk jitolbu ħobża, mhux se jagħtih ċaqa. Jekk jitolbu xi ħaġa tajba għalih, mhux se jiddiżappuntaħ ovvjament. Ġesu jgħidilna meta nitolbu Mark 11 vers 22. Jgħidilna illi kull min jgħid il muntanja nqala u jinxteħed fil-baħar u f'qalbu ma jkollux dubju. Iżda jemmen li dak il-ħwejjeġ li qalu jsiru ikollu kull ma qal. Għalhekk ngħidilkom il-ħwejjeġ kollha tixtiequ u intom titolbu emmnu li taqalawhom u intom teħduhom. Ġesu qed jgħidilna dik il-fiduċja f'Alla hija bażika għal kull espressjoni ta' talb. Anke ġagwi jgħid li jekk xi ħadd jonqsu l-erf u il-kol kemm aħna jonqosna l-erf, ħanitolbu l-Alla li huwa ġeneruż jagħti mingħajr diffikultà ta' xejn, però ħajtlob bil-fidi jgħidilna. Ħajtlob bil-fidi. Għax min jitlob bid-dubju qisu mewġa tal-baħar, ma jax fejn sejjer inkonsistenti. Ugwalment importanti. Meta nitolbu bil-fidi, nitolbu f'ubbidjenza evanġelika. Ma nistax titlob u qed tgħix fid-dnub. Fid-dnub sfaċċat, fid-dnub li qed tirrepetih, fid-dnub minn ġurnata l-oħra, minn ġimgħa l-oħra. U min għalik qed titlob? Alla tagħna Alla qaddis. U jrid u jagħtina l-abbiltà iva biex aħna nimxu miegħu f'ubbidjenza evanġelika. Ubbidjenza li toħroġ bi gratitudni mill-fatt li aħna nafu li aħna nies maħfura bil-merti ta' ibnu Ġesu Kristu. Psalm 66, vers 18 jgħidilna jekk inżomm xi ħażen f'qalbi ġifi qed tożżu dal-ħażen, mhux għamiltu darba għax tfixkilt, għax waqajt, imma qed tożżu, ma tix titilqu. Jekk inżomm xi ħażen f'qalbi Sidi ma jismanix, iżda tassew li għala semani u tawidha talba tiegħi. Hawnhekk għandna dak ir-raġel, dik il-persuna li qed titlob il-Alla u taf illi Alla u Alla taqdusija li ma bħala u ma jaħmilx id-dnub tagħna. Proverbji 15 irrid nenfasizza din. Ma nistgħux aħna nitolbu u nafu illi għandna x'naħbu. Alla ma nitqux bih. Alla ma jitqarrax. Proverbi 15 vers 8 jgħidilna illi l-mulej jistkerraħ is-sakrifiċċju tal-ħżiena. Iżda t-talb tan-nisretti jalax għatijaw. 28 vers 9. Min idawwar widintu biex ma jismax il-liġi, imqar it-talb tiegħu jkun mistkerraħ. Ġifieri taf x'inhi l-liġi tal-Alla. U inti qed tiksirha b'mod lampanti. Hawnhekk jgħidilna illi it-talb tiegħu ikun mistkerraħ. L-istess sentimenti li għandna fit-Testament il-Qadim huma preżentati fit-Testament il-Ġdid xejn ma nbidel. Għaliex? Alla ma jinbidilx u aħna qegħdin nittrattaw ma l-istess Alla li kellu David u Abram. Pietru jgħidilna li għajnejn il-mulej huma fuq dawk li għamlu sewwa u id-dnejħ huma miftuħa t-talb tagħhom. Imma l-ħarsa tal-mulej hija fuq dawk li għamlu d-deni. Naraw ġifieri din hija kwistjoni ta' relazzjoni, mixja mal-Alla. Mixja mal-Alla. L-Apostlu Ġwanni wkoll jgħidilna illi jekk aħna jekk qalbna ma ċċanfarniex għandna fiduċja f'Alla. U kull ma nitolbuh naqilgħuh minn għandu għax inħarsu l-mandamenti tiegħu. Iżda ma nix qed ngħidu li ma nisbaljawx. Id-djufija tal-ħamna twaqqana. Però rridu niskansaw id-dnub u nistqarruh immedjatament u neħilsu minnu u nitbedu minnu bħal pesta. Meta nitolbu wkoll irridu nitolbu bistqarrija taħtijietna. Ma nistgħux nippretendu li aħna nimmeritaw xi ħaġa minn għand Alla, għalhekk nitolbu f'isem Ġesu. Bistqarrija ta' dnubna. Ġesu nnifsu meta tagħna t-talba il-mudell għat-talb jgħidilna fija li għandna nitolbuh biex jaħfrilna d-djun tagħna bħalma aħna naħfru lil minnu mid-djun magħna. U mbagħad wara t-talba Ġesu jikkummenta fuq dil ħaġa propjament. Jgħidilna li jekk intom taħfru l-bnedmi ħtijietkom,
ħtijiethom Alla wkoll jaħfilkom ħtijietkom. Imma jekk ma taħfrux, lanqas Alla ma jaħfilkom ħtijietkom. Ġifieri ir-relazzjoni tagħna hija relazzjoni ħajja. Qegħdin nittrattaw ma' Alla kbir, Alla setani, Alla li huwa ħaj. Alla li nqasnieh u offendejnieh. U allura fit-talb tagħna bistqarrija tad-dnubietna. Meta nitolbu wkoll iridu dejjem nitolbu disposti li jekk hemm xi ħadd li kisirha minn magħna. Forsi għandu ħtija tiegħu vera, però rridu dejjem nitolbu disposti li naħfru. Disposti li naħfru lil proxmu tagħna. Meta tiqfu titolbu jgħidilna Ġesu aħfru il dawk li naqsukom. Aħfru il dawk li naqsukom. Ukoll nitolbu bl-umiltà u x'vera. Bl-umiltà. Bl-umiltà jiġifieri illi f'Luqa 18 vers 11 għandna l-istorja memorabbli ta' Fariżew li mar fit-tempju biex jitlob u qatt jagħmel lista twila tal-punti sbieħ tiegħu li jagħti l-karità jsum u minix bħal dan ix-xellerat. Ma ġenbu kien hemm pubblikan illi qed ħabbat fuq sidru u laqas biss qolla għajneħ les-sema. U l-Alla talbu Alla kun ħanimmija il-midneb. Talbu b'umiltà Alla. Ma kellu xejn xippreżentalu. Ġesu qal dal-bniedem li talab b'umiltà kien ġustifikat aktarx mill ieħor. Fit-talb tagħna mhux ħaqgħodu nippreżentaw lil nfusna bħala nies twajba. Ma aktarx bħala nies li ma ħaqniex li ċken ħniena mingħand Alla. Frattant Alla fil-ħnija tiegħu janina u isaddaqna. Irridu nitolbu wkoll bil-persistenza. Mhux għax Alla huwa inkejjus. Imma nitolbu u inkomplu nitolbu u nissru fit-talb il għaliex Alla ħafna drabi jippruvana biex jara il-ġenwinità tal-fidi tagħna. Jitatina l-okkażjoni li jien qed nitolbok di u naf li għandi bżonna u naf li inti kapaċi tagħtini. Meta Ġakob issara mal-anġlu matul il-lejl kollu u kien qed jisbaħ u l-anġlu qallu ħallini issa x'qed jisbaħ. U Ġakob qallu ma nħallikx qabel ma tberikni. B'dik l-attitudni, dik l-atteġġament li qegħdin nissaraw it-talb huwa sekwit sara malla, ġlieda malla. Ma jiġinix faċli. Però nafu bil-frott bnin illi jirriżulta mit-talb. L-Apostol Pawlu jgħidilna komplu fit-talb u issru fih brat il-ħajr. Issru fih, komplu mingħajr ma taqtaw qalbkom bħal dik l-armlox vera illi jiena nimmaġina mara tikmixa waħda bil-bastun xieħa bla saħħa u qed tmur għand dan il-maġistrat illi la kellu l-biża' Alla ma kienx iqis il-bnedmin u qed tgħidu ddefendi l-kawża tiegħi. U dan fl-aħħar qal jiena vera ma bżax minn Alla u ma importanix min nies, imma dil-arm nisa tant qiegħda ddejjaqni. Tant ċebbaħtni illi se nagħmlilha ġustizzja u hekk ġara. Alla jidna nkunu fitti miegħu. Nkunu fitti mingħajr ma naqtaw qalbna. U xi ngħidu allura dwar it-talb illi apparentament Alla ma jwiġbux. Naħseb hija l-esperjenza tagħna lkoll illi xi talb mid-dera Alla ma jwiġbux. U mhux darba jew tnejn illi ltqajt ma' nies u jgħiduli bl-onestà kollha diffiċli għalli għat-talb il għaliex jisni ma jiġri xejn. Jisni ma jiġri xejn. Ħanna naraw 3 raġunijiet. Għala, it-talb apparentament ma jkunx onorat. L-ewwel ħaġa jista' jkun illi ma jkunx iż-żmien propizju. Meta l-Lut matul il-ġenerazzjonijiet talbu biex Alla jibgħatilhom il-Messija, kemm għaddew sekli ta' snin. Imma meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħatu l-ibnu. Imwieled minn mara u imwieled taħt il-liġi. Il-Messija wasal. U aħna kemm il-darba kuljum nitolbu, mulej Ġesu, ejja, inti għad li ħaterġa' tiġi. Jiena sejnħej post għalikom
u bat nerġa' niġu noħodkom għandkom u aħna nitolbuh lill-Mulej biex jerġa' jiġi. Għaddew 2000 sena u għadu ma ġiex. Ma jfissirx ma nibqgħux nitolbu, għadu ma wasalx iż-żmien meta Alla jonora dik it-talba tagħna. It-tieni ħaġa. It-talb ħafna drabi ma jkunx mismuħ għax ikun preżentat mhux kif suppost. Pawlu jgħidilna aħna ma nafux nitolbu kif meħtieġ. U allura diġà semmejna titlob bil-fidi, b'obbedjenza evanġelika, b'istqarrija taħtijietna, billi naħfru, bl-umiltà, bil-persistenza. Jekk mhuwiex dan it-kwalità ta' talb, mhuwiex għaġeb, u laqas għalfejn waħlu falla, il-talb tagħna ma jinstemax. Ġittajjeb li aħna nagħmlu assessment xi kwalità ta' talb qegħdin noffru lil Alla. Però ħafna drabi li hawnhekk li ma nindunawx bih aħna. Alla omnixjenti u għandu l-modi misterjużi tiegħu kif jitratta magħna. Ħafna drabi t-talb tagħna mhux mismuħ il għaliex forsi minn ma nindunaw għal jagħtina xi ħaġa aħjar minn dik li nkunu tlabnieh. L-Apostol Pawlu b'mod naturali meta kien mxekkel, fixkel b'din ix-xewka. Forsi kienet xi marda. U b'mod spontanju talbu 3 darbiet. Mulej fejjani, mulej fejjani, mulej fejjani. U l-mulej baqa ma fejqux, però minflok taħla b'bilta biex jistabar u jkun umli. X'tippreferi? Saħħa fiżika jew qdusija? Alla l-priorità tiegħu hija l-qdusija. Ħafna drabi aħna nitolbuh affarijiet għal konvenjenza tagħna biex ħajt għandha tkun komda minn diżappunti. Ma il-diżappunti hemmhekk qegħdin. Tafu daqsi hemmhekk qegħdin. Però fiduċjużi illi Alla huwa missier illi jafna bisimna, jaf idħulu l-ħux tagħna, jafna mill-bogħod. U jaf kif għandu jitratta magħna għal ġid tagħna. Nimmaġina jiena Giuseppe meta kien mibjuħ minn ħutu u spiċċa l-sir fl-Eġittu, min jaf kemm il-darba talbu lil Alla għalfejn qed jiġri li hekk, għalfejn ħuti eru għalija u baduni u kienu ħajoqtluni u li kieku ma kienx għal Ruben kien spiċċa maqtul. Ma spiċċa mibjuħ l-Eġittu. U mbagħad jerġa' kien akkużat fals u spiċċa l-ħabs għal ħafna snin. Min jaf x'għadda minn moħħu dan il-povru ġuvni. Però l-lan tal-Alla mekkien. U finalment, Giuseppe nnifsu għaraf l-lan tal-Alla. Realizza illi il-provi kollha li minnhom għadda, notar ma kellux ħajja komda, ma kellux ħajja qisu qed jgħix ġo xi torri ta' lavorju protett fiżikament. Fl-aħħar għaraf. Ħsibtu intom biex tagħmlu lid-deni qal il-ħutu. Imma Alla riedu għal ġid biex jagħmel kif dal-jum taraw li nżomm ħajja ħafna nies. Finalment nifmu jew għal-inqas ikollna ħjiel illi kif Alla qed jitratta magħna huwa finalment għall-aħjar ġid tagħna u għall-glorja akbar tiegħu. L-aħwa nirrealizzaw xi privileġġ kbir Alla tagħna qudiemna. Forsi jiena ħafna Kristjan u forsi għadu qatt ma ġina f'moħħna illi nibdew neżerċitaw ruħna bħalma għamel Epafras. Pawlu xeta li qal illi hu jissara dejjem għalikom fit-talb biex intom tibqgħu imwettqin fir-rieda kollha tal-Alla. Nitolbu għalina nfusna, nitolbu għal xulxin. Aħna pionieri hawn f'pajjiżna, il-Knisja Evanġelika, aħna nies illi nemmnu l-Vanġelu, inħobbu lil Ġesu Kristu u rridu l-ħadd ieħor jarfu. Ninkeddu meta nies jibqgħu fl-istinazzjoni fl-ebusija tal-qalb, mhux vera. Kif se naraw avvanz tas-salta tal-Alla f'pajjiżna? Ejjew inħabtu il-bibien tas-sema. Ejjew nkunu fitti mal-Alla. Ejjew nippreżentaw il-petizzjonijiet tagħna. Bil-mod kif Alla, kif il-Bibja tgħallimna li għandna nagħmlu, imbagħad ta' bilħaq naraw il-barkiet kotrana tal-Alla fuqna. Amen.